Budget fl-arja u minar direzzjoni. Budget minar ebda pjan sostenibli f'diversi setturi. Budget li indirizza ihtiġijiet tal-lum bis. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim tal-Oppożizzjoni l-Ekonomija u Servizzi Finanzjari Kristi De Bono qalet li dan il-budget mandu ebda strategija u direzzjoni ta' kif se l-ekonomija ta' pajjiżna u ebda proposti għal oqsma ġodda li jkabbru l-ekonomija. B'gvern Laburista li supposti fl l-akbar ostaklu li għandu pajjiżna u għal-fatt li jinsab fuq l istalgriża Ija zidettejt li dan kollu u għaturi ċara li għall zbali tal-barat et jispiċaj ħalla u għoddim dan kollu għanna għvern li għet kultura ta' impunita. Dan u budget li l-lu kif saqsa il-Ministru għal-Finanzi se jħalli pajis li jridu jħalsu id-dejn enormi ta' għvern kapriċus ta' għvern li ma' ta' għvern li kien dajef ma min sera il-futur ta' uledna. Meta daħħalna fil-grej listing. <melodic> Minna ħati għaw il-kandidat no Muscat muskat saqsa l-gvern minn fejn se il-flus biex jiffinanzja dan il-budget. Budget li fieħ il-futur ta' pajizna ma jissemma mkien. Kellu jkun il-budget tal-futur, at-tfaltana u l-futur ma jissemma mkien. Budget għall-lumbis. U mux il-lumbis, għal dan il-moment biex nitmellaħ u nitdiha bin-nis, li għatta pajsanti jom it-ċeċa għalli votawli. U l-fat li ħafna mill-mizuri li semmew fil-budget kienu proposti li ressa il-Partijt Nazjonalista. Zitjiet li dan kien budget li ma taċkas l-edukazzjoni ta' uledna, budget ta' teatrini li ma xejn dwar fejn pajizna irriti jasal, fejn jitlu proġetti kapitali, manifattura, l-edukazzjoni u l-isports. Il-kandidat Jerome Caruana Ċilja minna ħatijaw għal li l-gvern stess qed jammetti li d deficit għal din is-sena se jkun id-doppju ta' dak li bassar. Huwa sostna li dan huwa budget li ma jindirizzax l-ikbar sfidi li qed jaffaċċjaw in-nies fosthom l tal-ħajja. Huwa qal f'dan li budget ma smajna xejn dwar oqsma kruċjali li hemm bżonn isir aktar investiment fihom bi gvern li qed b'mod dirett ix-xogħol tal-ħaddiema fis-servizzi finanzjarji. Dan mhux il-pajjiż li qed jaspira liħ il-Partit Nazzjonalista, mhux il-pajjiż li il-poplu malti, mux il-pajis li il-ħaddim, li rrit il-self-employed, il il-professjonist. Mux il-pajis ta' kif l-ekonomija bis-serjetaħat i tir-kupra minn din il-pandemija u jati sosten biex l-ekonomija tkomplet i gber. Maria Franka Lanza, Annet News.